Is-sibt filgħodu fil-Belt Valletta saret protesta kontra l-użu tal-karozzini. Dan wara li matul il-ġimgħa li għaddiet ġraw żewġ inċidenti fejn wieħed minnhom żiemel miet fuq il-post. Fi Pjazza Tritoni, One News tkellem ma' Robert Xwiereb, wieħed mill-organizzaturi ta' din il-protesta. Dil-protesta bażikament hija għajta għal complete blanket ban tal-karozzini f'Malta. Raġuni wara xi ħaġa bħal di vera hija tradizzjoni antikissima, però hija xi ħaġa li żmien għadda kompletament u huwa abbuż u krudelta fuq iż-żwiemel. Minkejja dan, Robert kompla jispjega kif dan il-proċess m'għandux isir millu mal-għada, iżda hemm postijiet kbar oħra li jagħmlu dan. Maħniex qed ngħidu sma' għada ma rridux il-karozzini fit-triq. Dal-affarijiet ma jsirux hekk. Jekk tara madwar id-dinja fuq Beijing, Londra, Oxford, hemm lista sieħa ta' bliet kbar fejn kellhom il-karozzini u neħħewhom. Titteħħihom b'mod tajjeb, tagħmel alternattivi għaliex inti għandek in-nies illi jaħdmu u jiddependu fuqhom das-servizz. Fost id-dimostranti preżenti spikka l-ammont ta' barranin li attendew li esprimew tħassib tagħhom fuq il-fatt li dawn iż-żwiemel iqattu ħinijiet twal fix-xemx u jġorru pis tqil fuq spallithom. Iżda kelliema oħra li jaħdmu f'dan ir-rigward saħħu li din m'għandux tkun id-direzzjoni li nieħdu, hekk kif dan jista' jwassal għal qtil ta' dawn iż-żwiemel. One News żar l-RMJ Rescue Stables li jżomm fih danu 26 żiemel salvat. Emma Ċangura spjegat kif bil-żiemel imut dan mhux bil-forsi kollu x'jaqsam max-xogħol tagħhom. L-użu tal-karozzini aħna ma naħsbux li għandu jiġi bbenjat, fil-verità daw iż-żwiemel li jkunu fil-karozzini hemm minnhom li huma wkoll kienu tat-tiġrijiet, jiġifieri daw flok marru għall-qatla qegħdin jaħdmu xogħol mal-karozzini, ħafna miż-żwiemel insalvaw aħna jkunu tat-tiġrijiet infatti hemm każijiet ta' karozzini. Onestament ma jkunx hawn minnhom li nistgħu ngħidu li huma mistreated u ħafna minnhom jekk tara żiemel tista' tinduna jekk ikunu qed jieħdu ħsiebu jew le. Ikompli tgħid kif ħafna drabi iż-żwiemel użati mal-karozzini jkunu dawk li qabel ikunu użati fit-tiġrijiet u jkunu sejrin għall-qatla. Kif ukoll li huma ma jkollhomx każijiet ta' żwiemel użati mal-karozzini li jkunu maħqura. Biex żwiemel imut mhux neċessarjament tkun relatata max-xogħol tagħhom aħna ġieli jkollna żwiemel hawnhekk stess li they're fine one day. L-għada sfortunatament jew ikollna nraqduhom għax ikunu qegħdin vera ħażin, però xorta hemm affarijiet nistgħu nagħmlu biex nimprovjaw il-kondizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Hemm li nistgħu nagħmlu forsi hemm xi affarijiet li jistgħu jitranġaw f'di tal-ħinijiet, ix-shelter u l-karozzi li jipparkjaw fix-shelter ta' żwiemel u forsi anke iktar water points biex ngħinuhom kif nistgħu. Intant, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri esprima l-dispjaċir tiegħu għall-aċċident u spjega kif se jkun qed isegwi mill-qrib sabiex b'mod holistiku jitnaqsu bl-aktar mod possibbli inċidenti ta' din in-natura.